Il-ġenituri ta' 30,000 tifel u tifla li nhar l-erba' jibdew is-sena skolastika l-ġdida fl-iskejjel tal-istat jistgħu iserħu rashom li f'kull klassi se jkun hemm għalliem u li suġġetti bħall-mużika u l-arti mhux se jiġu affettwati minħabba l-ingaġġ tal-għalliema paripatetiċi fil-klassijiet addizzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, il-Ministru responsabbli mis-settur tat serħan il-moħħ dwar is-sena skolastika ġdida billi spjegat il-pjan u l-istrateġija fil-kuntest tal-pandemija. Dan minħabba dubji li qed tipprova tqajjem il-Union tal-Għalliema li m'hemmx biżżejjed għalliema. Inna nippreparaw u nhar l-erba' it-tfal tagħna se jidħlu f'iskejjel li huma preparati skont il-protokolls ġew assessjati bl-iktar mod professjonali u li se jkun hemm l-għalliema kwalifikati li ħajkunu qed jagħtu s-sillabu qed jagħtu edukazzjoni kwalitattiva lit-tfal tagħna. B'differenza s-sena li għaddiet, din is-sena in-numru ta' klassijiet addizzjonali żdied b'madwar 45 kemm minħabba l-pandemija u anki żieda fir-reġistrazzjonijiet ta' tfal. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni għandu ngaġġati miegħu mal-500 għalliem paripatetiku. Minħabba l-klassijiet addizzjonali kien hemm bżonn ta' 81 għalliem iktar tal-primarja. Kien hemm 22 għalliem paripatetiku li b'mod volontarju rridu li minflok jibqgħu jgħallmu s-suġġett paripatetiku jingħataw klassi tal-primarja. L-oħrajn għandhom proċedura maqbula s-sena l-oħra biex jintużaw fil-klassijiet tal-primarja, kif diġà huma kwalifikati li jgħallmu fil-primarja. Id-Direttur Ġenerali tas-Servizzi Edukattivi spjega li minkejja li se jintużaw l-għalliema paripatetiċi, is-servizzi għat-tfal mhux se jiġu affettwati. Dawn l-għalliema minnhom għandna li kienu l-ewwel ingaġġati bħala għalliema tal-primarja, ġifieri huma kwalifikati biex jgħallmu fil-primarja, u mbagħad matul il-karriera tagħhom qelbu biex jgħallmu suġġett speċifiku jew jagħtu servizz speċifiku. Għandna wkoll faxxa oħra ta' għalliema li kienu ngaġġati mill-ewwel biex jgħallmu suġġett partikolari. F'din il-proċedura li aħna nħadbu biex niżguraw li kull klassi jkollha għalliem, se nittargetjaw se nitolbu numru minn dawn l-għalliema li huma għalliema tal-primarja biex jieħdu klassi. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Frank Fabri qal li t-tnejn daħlu fl-iskejjel tal-Istat 6,000 edukatur, l-ikbar numru tal-għalliema li qatt kellu l-Ministeru għall-Edukazzjoni. U saħaq li kull klassi għandha għalliem u l-kwistjoni dwar l-użu tal-għalliema parapatetiċi inqalet minkejja li diġà kien hemm ftehim is-sena li għaddiet. Il-Ministeru kellu jirreferi għal mezzi legali minħabba dan biex jiżgura li kull klassi jkollha għalliem kwalifikat li jgħallem fil-primarja u li s-servizzi paripatetiċi kollha jibqgħu jingħataw. Il-Gvern għalhekk qiegħed biex jieħu deċiżjonijiet, jagħti l-assigurazzjonijiet u fuq kollox meta qed ngħidu l-edukazzjoni hija priorità, verament nuru kemm hi priorità.